Sir daqsxejn l-ewwel reazzjonijiet tagħkom, kont hemmhekk inti wkoll. Tinħassu wkoll naħseb fost il-poplu atmosfera ta' rabja, atmosfera ta' poplu li jista' toħossom qarra. Da 3 snin ilu il-poplu Malti vvota għall-gvern illi wedu governanza tajba, illi wedu trasparenza, u llum insiru nafu illi dan il-gvern l-ewwel ħaġa li għamel propju l-għada illi l-kabinett ħal ġurament, l-ewwel ħaġa illi għamel Trutar ċini tan-Nezzjabiti ipprova jiftaħ 3 kumpaniji fil-Panama biex jaħbi l-flus fihom. Hija l-unika raġuni għal wieħed jiftaħ kumpaniji l-Panama. L-ewwel priorità ta' tal-gvern li wieħed kollu, l-ewwel roadmap li rrid iwettaq kienet daw il-kumpaniji l-Panama. U allura bil-fors il-poplu jħossu mqarraq, jħossu rrabjat u llum fil-Belt Valletta raġal darba oħra s-sattini demonstrazzjoni fejn il-poplu samma leħnu u qed juri li mhu kuntent b'xejn mhux biss b'dak li ġara, imma aktar gravi minn hekk bil-fatt li għandna Prim Ministru illi quddiem dan kollu ma jieħu l-abdazzjoni. Paroli smajna anke fil-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista, imma l-abdazzjoni u sadattanti reputazzjoni ta' Malta tkompli nieżla l-isfel. Inti minn ħatijak, x'kienu r-reazzjoni ta' dawn diskors? Nitolbok daqsxejn nagħmlu fil-qosor x'in mbagħad naqdu kollegament. Le naħseb żewġ diskorsi assolutament surreali ta' nies li għadhom qas qed jifhmu s-serjetà ta' dan li ħareġ. Tisma' d-diskors ta' Konrad Mizzi bil-kemm ma tispiċċax kważi jipprova jikkonvinċi li titħassru li miskin da l-kumpanija fil-Panama fetaħa għal affarijiet intenzjonijiet nobli ta' u ħbija fit-trust tal-family planning tiegħu u dak inħaj jiddikjara kollox. U jgħat riddikjara kollox il-mistoqsija ma l-arfej provaj taħbija daqsek bil-moħbi. Da' jisek battil xaħat li bes l-iswed bil-masla sewda fil-ġnien ta' dartijak moħbi fid-dlam, taqbdu jgħidlet leta tont ħanċempillet il-qampjena biex ngħidlet illi wasalt. Dak kien id-diskors ta' Konrad Mizzi, 50 kliem, u mbagħad id-diskors ta' Joseph Muscat illi assolutament ma jara l-ebda problema f'dak Forsi nkomplu daqsxejn il-punti wara. Qabel ma morna l-kollegament rajna dik il-klipp tal-Kap ta' Nazzjonalista fejn qal il-ħolqa ta' dawn l-iskandli kollha hija Joseph Muscat. Kważi tinkwadra għaliex il-vot ta' sfiduċja sar fil-konfront tal-gvern. Ekku, l-ewwel nett impoġġuha fil-kuntest kif qal tajjeb il-tap tal-iskandli kollha li seħħew s'issa mill-Australja Hall għall-Cafe Premier għall-iskandlu d'Affarena li kollha jċibu t-timbru ta' Joseph Muscat. L-iskandlu tal-Cafe Premier biss hemm l-email ċara tal-Prim Ministru mill-email privat tiegħu mhux mill-email tal-gvern fejn qed jgħidilhom iva mexxu. Dawn l-iskandli kollha kellhom il-konferma ta' Joseph Muscat. Issa hawn dan l-iskandlu fejn qed joħorġu daw il-kumpaniji sidrieta tal-aktar żewġ minn nies qrib tal-Prim Ministru, it-tnejn li għandhom f'Uffiċċju Kastilja, u ma naħsibx li hija kombinazzjoni li tnejn minn nies li għandhom Uffiċċju Kastilja waqfu kumpanija sidrieta tal-Panama Trust fin New Zealand fl-istess ġurnata bis-servizzi. Uffiċċju Kastilja wkoll. Ukoll. L-istandri kollha m'hemmhekk iduru, ġenit, l-istandri kollha ma' Kastilja jduru. U aktar jekk mhijiex kombinazzjoni li dawn fetħu kumpanija fil-Panama bis-servizzi ta' Brian Tonna illi wkoll illum insiru nafu li għandu uffiċċju magħhom f'Kastilja. Jiġifieri din hemm wisq kombinazzjonijiet f'din l-istorja illi b'xi mod jew ieħor din tista' taċċetta bħala li kienet xi ħaġa normali jew standard practice kif qed jipprova jbinġiha il-Partit Laburista tarġa' aktar minn hekk. Illum insiru nafu minn artiklu li der fil-gazzetta fl-Awstralja, il-Financial Review dirli tal-Awstralja, fejn l-ewwel email li ntbagħtet biex jinfetħu daw il-kumpaniji minn Karl Cini tan-Nezzjabiti da jitlob 3 kumpaniji, waħda minnhom għal Tit Xtembri, waħda minnhom għal Konrad Mizzi u l-oħra għal individwu ieħor illi jgħidlu id-dettalji tiegħu ħantihom lok f'ċett oħra fuq Skype, ma jtihomlux l-email. U allura l-mistoqsija barra bil-fors tqum, isma' dan it-tielet individwu min kien? Ma nagħmlux mod li dan l-individwu kien Joseph Muscat innifsu u x'hekk. Għax meta wieħed jara fejn seħħet din l-istorja f'Kastilja, is-servizzi ta' min intużaw u minn huma t-tnejn minn nies involuti, t-tielet wieħed issuspettiet bil-fors hemm il-limur. U allura għalhekk il-vot ta' sfiduċja illum ma jistax ikun biss f'Konrad Mizzi imma anke fil-Prim Ministru li ddefendih u fil-komplement tal-ministri illi jew qed jiddefenduh jew qed joqogħdu kwieti biex ma jbatux huma. Daddu reazzjonijiet tagħkom kien ħafna diskors fil-korruzzjoni Mark Anthony hemmhekk. L-ewwel nett taru każa tara diskors bħal ta' Cardona li huwa Ministru f'kariga nazzjonali, da Ministru għal kulħadd Nazzjonalisti u Laburisti mhux biss delegat ta' partit
jagħmel dak it-tip ta' diskors nagħtu bis-sejf u nagħtu bil-mannara huwa diskors li m'għadux jagħmel sens fis-sena 2016. U nittama li Joseph Muscat jitkondannaħax ma smajna l-ebda reazzjoni min-naħa tiegħu, min-naħa tal-Prim Ministru li jipprova jpinġi li nnifsu bħala xi salvatur li qed jaqqad pajjiż altru minn hekk. Anta tisma' l-Prim Ministru jgħid li huwa jieħu deċiżjonijiet. Dan huwa l-att tal-Prim Ministru illi jibża jieħu deċiżjonijiet. Kull meta tfaċċa b'każ dejjem ra fuq minn ħajfalfru. Jekk tieħu l-każ tal-ħatra tal-maġistrati bagħtu quddiem il-Kommissjoni għall-Ġustizzja li ma kienx kompitu tagħha tiddeċiedi fuq l-għażliet tal-maġistrati. Meta kien hemm il-każ ta' Borġa tu quddiemu u għadu ma għamel xejn fuqu, da meta l-Ombudsman qed jgħidu li trid tieħu azzjoni fuqu. Fil-każ ta' Manuel Mallija baqa' ma ddeċidix sa ma spiċċa daru mal-ħajt u ma setax jagħmel xejn li fineħħieħ. Fil-każ ta' Michael Falzon l-istess għaddew kważi sena minn feċċ il-każ ta' diskandlu Raffarena sa ma fl-aħħar neħħieħ u l-istess għax sapruħu daru mal-ħajt. Interessanti din ix-xi tal-korruzzjoni għax Marlene Farrugia ftit qabel għamlet punt interessanti kif in-nies mhux dejjem jabbinawha magħhom li jgħidu jgħin xi interessani minn dal-Panama Papers u xi interessani minn xi daħħal il-Ministru ma taffettwanix. Fil-verità, il-korruzzjoni taffettwa ħafna liċ-ċittadin. Ħanti ftit eżempji. Da jekk gvern għandu biċ-ċart ODZ u jgħid tisma' di forsi nagħmlu università għal xi ħadd għall-ċittadini, ejja noħorġu sejħa biex naraw x'offerti jkun hemm. Però flok jagħmel hekk, isib xi ħadd li jitfallu xi ħaġa f'xi kont u jaqbad jtija lilu. Dak huwa eżempju ta' korruzzjoni. Jista' jkun pereżempju li jkun hemm il-gvern jkun ħajħroġ xi liċenzja pereżempju tal-Kasinos u jkun hemm min joffri miljun u jkun hemm min joffri bi 3 miljuni u jagħti għal min offra miljun flok 3 miljuni u l-poplu jitlef 3 miljuni oħra. Jista' jkun pereżempju li l-gvern ikun ħajibni power station u flok joħroġ tender internazzjonali kif isir fi proġetti bħal dawn. Jagħti għal min ikun jafu minn qabel għax forsi jgħaddielu xi ftit flus, pereżempju, u l-poplu flok il-proġett jagħmlu fuq sejħa min jagħmlu bl-inqas flus, jagħmlu xi ħadd b'aktar flus u l-poplu hemmhekk jitlef ukoll mijiet ta' miljuni. U dawn il-mijiet ta' miljuni li jkun qed jitlef il-poplu setgħu jintużaw f'ħafna proġetti oħra li jkunu jiswew għall-poplu biex pereżempju n-nies flok jittalbu għall-mediċini tal-kanċer man Community Trust Fund jew flok jittalbu għall-għajnuniet tal-NGOs ikun il-gvern li jgħinhom. Setgħu jintużaw biex jolew iżjed il-pensjonijiet tan-nies. U dak huwa il-prezz tal-korruzzjoni kif ikun qed iħallsu ċ-ċittadin. Naħseb il-konklużjoni tal-poplu Malti hija l-istess konklużjoni li waslu għalija l-banek f'Dubaj u f'Panama. Illi jekk Ministru tal-Gvern illi il-parda tiegħu tidħol f'pajjiżu jipprova jiftaħ kont f'Dubaj, moħbi f'kumpanija fil-Panama, moħbija fit-trust fin-New Zealand, il-flus li ħajprova jitfa' f'dak il-kont mhumiex flus onesti, imma wis probabbli ħajkunu flus ġejjin mill-korruzzjoni. Kienet dik ir-raġuni għal l-banek irrifjutaw illi jiftħu il-kontijiet il-Torad Mizzi u huwa dak illi qed jinkwieta lill-poplu Malti waċi. U għal daqstant il-fatt il-Prim Ministru dam meta kien jaf dawn il-fatti, dawn il-ġimgħat kollha jiddefendih illum il-pożizzjoni kemm ta' Torad Mizzi u anke ta' Joseph Muscat m'għadix iżjed tenibbli.